Il-pulizija rnexxilha tidentifika u tkellem lil-ħames persuni li allegatament il-ġimgħa wara nofsinhar attakkaw lil-Liam De Bono fil-qasam industrijali ta' Ħalluqa. One News huwa informat li fost il-ħames suspettati li ġew arrestati mill-pulizija s-sibt filgħodu hemm tifel ta' 15-il sena u persuna oħra magħrufa mal-pulizija. Wieħed mis-suspettati jidher li qed jikkopera mal-pulizija tant li rrakkonta dak li seħħ lill-investigaturi. Sorsi qrib il-pulizija qalu li l-filmati elevati s-sibt filgħodu minn kameras tas-sigurtà fiż-żona industrijali ta' Ħalluqa juru b'mod ċar dak li seħħ il-ġimgħa għall-ħabta tas-satajn u nofs meta De Bono ħareġ minn fuq il-post tax-xogħol tiegħu. De Bono bħalissa jinsab bil-ħelsim mill-arrest dwar l-attentat taqtil fuq il-kuntistabli Simon Schembri meta saq għal fuq u bil-karozza f'nofs Mejju li għadda u kaxkru għal diversi metri bil-konsegwenza li Schembri telef parti minn drija u l-lemenija. Sorsi qrib il-pulizija qalu kif kien De Bono stess li jarraf lill-pulizija bis-suspettati. Huwa għamel dan meta ġie mitkellem mill-pulizija fl-assa ta' Ħalluqa wara li firma biex joħroġ mill-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li ġarrab ġrieħ ħfief. Liam De Bono ta' 17-il sena u mlaqqam bħala illillu ġarrab ġrieħ f'wiċċu. Dan jiġdu l-istessu li tella fuq il-medja soċjali fejn irrimarka li waqt il-ġlieda kienu 5 kontra 1. One News huwa informat li matul l-aħħar sigħat, l-investigaturi konkludew li l-attakk fuq De Bono ma kellux jaqsam xejn mal-każ ta' Simon Schembri. Iżda l-istħarriġ li sar qed jindika li allegatament il-motiv wara dan l-attakk seta' kien marbut ma' tfajla. Jidher ukoll li l-argumenti bejn il-partijiet ilhom għaddejjin għal dawn l-aħħar jiem iżda eskalaw wara li allegatament De Bono għamel sfida l-ġlied. L-istess sorsi qalu li l-ħames suspettati ġew interrogati wara li ġew ikkuntattjati mill-pulizija u warfithom bl-involviment tagħhom fl-allegat ġlieda. Mhux qed jiġi esklus li fis-sigħat li ġejjin jibdew jitresqu xi nies il-qorti b'rabta ma' dan il-każ. Intant, fl-aħħar jiem De Bono kien ukoll fl-aħbarijiet wara lill-qorti waqfet milli tixxandar intervista miegħu u mal-kuntistabbli Simon Schembri fuq il-programm Xarabank. F'Settembru li għadda, il-qorti laqgħet it-talba għal ħelsim mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro.